It-tielet edizzjoni tal-Festival Internazzjonali tal-Ikel se ġib magħha għażla ta' platti minn 12 pajjiż minn madwar id-dinja. Dan il-festival li se jsir bejn nhar il-ġimgħa u l-ħadd li ġej fil-Fosta l-Imdina wara s-sitta ta' filgħaxija b'kollox se jinkludi iktar minn 100 platt differenti. Dwar dan kellimna l-organizzatur Jonathan Patch. Taj fej ħajġu anki n-nies lokali minn Thailand speċifikament ħajsajru fil-istent tagħhom. Apparti minn hekk ħajkonna xelta vasta minn tajkel Mediterran, ħajkun hemm Grik, Taljan, ħajkun ovvjament il-Malti li aħna huwa tant ikel għal qalbna. Ma dan jingħaqad l-ikel mill-Amerika, il-Ġermanja, Spanja, Ċina Orjentali, l-Indja, il-Belġju, il-Gran Brittanja u l-Libanu. Żvela wkoll li se jkun hemm żewġ stands apposta b'deżerti tajbin għal kontra sħana qalila tas-sajf. Dan flimkien mal-element edukattiv permezz ta' Heritage Malta u entitajiet oħra, u divertiment permezz ta' għażla ta' artisti u wirjiet ta' xogħol artiġjanali u artistiku. Se jkun hemm ukoll żona tfal b'għadd ta' attivitajiet, logħob u ikel għalihom. Ħajkun hemm ukoll entertainment, ħajkun hemm area speċifikata li ħatkun allokata b'sorpriża li wieħed ħajsib meta jiġi f'dan l-avveniment. Ġifieri hemm diversi affarijiet li huma għaddejjin mhux sempliċement xi ħaġa tal-ikel u tieqafhem. Min-naħa tiegħu iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija t-Turiżmu Gavin Gulija innota kif attivitajiet ta' dan it-tip jiġbdu turisti lejn pajjiżna u joffru esperjenza isbaħ tal-btala tagħhom hawn. Fil-fatt innota kif bejn 33 u 35% tat-turisti jerġgħu jiġu pajjiżna. Tenna li għaldaqstant attivitajiet ta' dan it-tip isibu l-appoġġ sħiħ tal-Awtorità Maltija t-Turiżmu. Id-dħul għall-attività ta' dan it-tmiem il-ġimgħa huwa b'xejn u se jkun offrut servizz ta' park and ride minn triq l-Infetti u triq it-Tiġrija fir-Rabat.